F'Ottubru tas-sena l-oħra madwar 10 snin wara li l-qassis kien telaq mid-Djoċesi ta' Cairns, il-vittma kien fetaħ kawża kontrih u kontra l-Knisja Kattolika fejn allega li kien abbużat b'mod regolari minn dan il-qassis. Ir-raġel li għandu madwar 39 sena qal li l-abbuż seħħ meta kien għadu student u abbati. Is-saċerdot Awċi kien ordnat f'Malta iżda mbagħad telaq għall-Amerika t'isfel u wara kien mar l-Awstralja. Meta l-awtoritajiet Awstraljani marru biex ikellmu lis-saċerdot dwar il-każ, instab li kien ġilura Malta u qiegħed iservi fil-parroċċa tax-Xahar Għawdex. Jirriżulta li l-qassis Awċi qiegħed jirrifjuta li jmur lura l-Awstralja. Il-medja Awstraljana rrappurtat li meta sar jaf bil-każ l-isqof ta' Cairns kien anke għamel kuntatt ma' l-isqof ta' Għawdex. L-isqof Awstraljan kien qal ukoll li hu m'għandu l-ebda saħħa fuq qassis f'Malta u ħeġġeġ lill-allegat vittma biex jgħaddi l-każ għand il-pulizija għaliex huma biss jistgħu jinvestigaw. Ma' The Times kelliem mal-isqof Mario Grech qal li l-isqof dejjem iħeġġeġ lil kull min ikun involut f'każi bħal dawn biex jikkollabora mal-pulizija.